Mill-Partit Nazzjonalista ħarġet l-ewwel dikjerazzjoni pubblika dwar riżenja brabta mal-iskandlu ta' għawdex. Dikjerazzjoni li għamilha l-President tal-Kunsill Amministrattiv u Sindku tas-Siġġiewi Karol Aquilina fil-programm Reporter. Dan jikkonferma dak żvelat minn One News 2 li fil-Partit Nazzjonalista qed tikber il-pressjoni fuq Simon Busuttil biex jieħu xi forma ta' azzjoni. Meta Saver Balzan qajjem il-kwistjoni ta' għawdex fil-programm it-tnejn fl-għaxija, Aquilina iddikjara hekk. Jien kieku jien involut f'xi ħaġa ta' dak it-tip. Mhux involut, jiġi allegazzjoni. L-allegazzjoni li Saver Balzan hawnhekk qed jieħu l-flus biex nagħmel mistoqsija għal Ġosjan biex ikun hemm allegazzjoni. Jekk ikun hemm allegazzjoni fil-konfront tiegħi, jien naqbad u nitlaq mill-pożizzjoni li nkun. F'dan il-moment ir-rappreżentant tal-Partit Laburista Alex Muscat qajjem il-punt dwar jekk is-Segretarju Ġenerali Chris Sajt għandux ir-reżenja u t-tweġiba ta' Aquilina baqgħet l-istess. Lest l-argument. Illi jiena kieku nwarrab. Jien personalment kieku warrab. Jien m'iniex marbut mal-ebda siġġu, inkluż dak ta' sindku, jekk nispiċċa f'sitwazzjoni bħal dik jiena nwarrab biex inkun liberu li ddefendi lil nnifsi mingħajr ma ntellef il-ħidma tal-Kunsill jew tal-Partit. One News huwa marraf minn imkejjem fid-dar ċentrali li quddiem messaġġi ta' dan it-tip. L-eks Ministru Giovanna De Bono qiegħda tgħid lil Busuttil li jekk ma jittieħdux passi fil-konfront ta' Chris Sajt ukoll lanqas biss tibda tikkunsidra li twarrab. Bi Chris Sajt iwieġeb li l-allegazzjonijiet fil-konfront ta' De Bono huma iktar serji u għalhekk Simon Busuttil żgur m'għandux idur fuqu biex iġorr ir-responsabilta.